Tibdil sinifikanti fil-kodiċi għat-toroq li jirrifletti r-realtajiet tal-lum. Hekk jista' jiġi deskritt l-aġġornament ta' dokument edukattiv dwar il-kodiċi għat-toroq jew kif inhu magħruf l-aktar bħala l-Highway Code. Biex nifhmu aħjar xi konsisti dan it-tibdil, dal-istazzjon tkellem mal-Perit Audrey Baldacchino Demicoli li hija direttura s-sigurtà fit-toroq fi ħdan Transport Malta. Jissemmew affarijiet ġodda bħal pereżempju il-kunċett ta' Dutch Reach. Fej, pereżempju, jekk inti toħroġ mill-vettura tiegħek min-naħa tal-lemin, għal daqstant il-biba tiftaħha bidek ix-xellugija. Biex meta qed tiftaħ bidek ix-xellugija awtomatikament inti qed iddur u tara min ġej fit-triq. Biex meta tiftaħ il-biba ma tolqotx xi ħadd li għaddej bil-mixi jew bil-mutur jew inkella bir-rota. Pereżempju aspett ieħor huwa introduċejna il-punt importanti illi crash helmets fil-fatt għandhom expiry date u dak għandu jiġi ċċekkjat. Dan id-dokument li fih ħafna aktar eżempji ta' tibdiliet għandu tletanijiet prinċipali primarjament dik li tkun is-salvagwardja tas-sigurtà ta' dawk li jagħmlu użu mit-toroq. Demicoli spjegat ukoll kif dan l-aġġornament sar b'sehem ta' diversi entitajiet pubbliċi. Il-Malta Road Code ukoll huwa dokument edukattiv. Dad-dokument sar b'konsultazzjoni b'ħidma mad-dipartimenti kollha ta' Transport Malta li huma involuti fil-Land Transport kif ukoll ma' Infrastructure Malta u anke saru konsultazzjonijiet ma' Road Safety Council u l-membri tagħha. Fl-ħarnet hija tenniet l-appell tal-awtorità regolatorja li wieħed anki jekk ilu żmien konsiderevoli jsuq jew jagħmel użu mit-triq xorta waħda għandu jaqra dan id-dokument tal-ħarsien tas-sigurtà tiegħu u ta' madwaru. Dan huwa dokument importanti ħafna, tajjeb ħafna illi kemm sewwieqa ġodda jikkonsultaw miegħu, kif ukoll dawk li għadhom se jmorru għall-eżami tas-sewqan, kif ukoll anke sewwieqa li ilhom isuqu. Għax hemm affarijiet kif għedna ġodda li jirriflettu l-iżviluppi li kien hemm fit-trasport u fil-leġiżlazzjoni f'dawn l-aħħar snin. U importanti li kulħadd iżomm ruħu aġġornat.